Il-kampanja tal-Karus, il-Piggy Bank Campaign daħlet fil-21 edizzjoni tagħha u f'20 sena inġabru 3 miljun euro mill-iskejjel ta' Malta u Għawdex. Il-kampanja ta' din is-sena li bħal kull sena hija immirata l-iskejjel tnediet mill-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono u għal darb'oħra il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund u l-Bank of Valletta qed jaħdmu id fit biex anke tfal studenti jarfu t-tifsira ta' solidarjetà ma' minnu fil-bżonn. Għandha wkoll skop barra li niġbru kemm nistgħu għall-għajnuna li tagħti l-Community Chest Fund illi ndarru l-tfal tagħna miż-żgħar biex dik xi ħaġa żgħira ituwa lil ħaddieħor. Mhux għax għada nista' nkun jien, għada nista' nkun jien li xi ħadd jitlobni l-għajnuna. Dik għandha tkun ta' dejjem. B'differenza minn snin oħra, se jitqassam karus wieħed f'kull skola minn flok f'kull klassi biex bekk jinħoloq sens ta' sforz kollettiv. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund, is-Sinjura Sina Buġejja, qalet lil TVM News li l-flus li kull sena jinġabru jagħmlu kuraġġ biex il-ħidma tibqa' dejja. Konna bżonnhom il-flus għaliex huwa importanti li wieħed jirrealizza il-bżonn kemm hu kbir. Meta inti ħadd taħabbat lek il-bib għax għandu bżonn l-għajnuna, ma tkunx xaġa ta' ċaj, tkun ġeneralment ta' ċerta serjetà. U allura aħna nħossu l-obbligu li ngħinu kull fejn nistgħu. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li l-kampanja bħal din hija messaġġ ċar li flimkien kapaċi ssir id-differenza. Ix-Shadow Minister għall-Edukazzjoni Justin Schembri u l-Kap Eżekuttiv tal-Bank of Valletta Kenneth Farrugia qablu li kampanji bħal dawn jippreparaw li tfal ikunu mexxejja tada b'sens ta' altruiżmu u li jaħsbu f'minnu fil-bżonn.